l-ġestjoni ta' dawn it-taparsi fuel stations qabel ma titneħħa jew tinbidel din il-policy redikola. Lex il-pubbliku ma jistax jitlu. Aħna din id-deċiżjoni tkonċejna lil kulħadd. Għalina hija emerġenza. Aħna ħafna minna għadna żgħar mhux kollha uħud minna għandna tfal u qed naraw il-pajjiżna jinqeret biċċa biċċa. Qed naraw li t-tfal tagħna u aħna stess m'għandhomx post fejn jieħdu nifs.